L-avukat Anne Fenech ġiet maħtura bħala l-President il-ġdid tal-Kumitat Marittimu Internazzjonali mill-Assembleja Ġenerali tas-CMI illi saret f'Antwerp. Hija kienet nominata mill-Assoċjazzjoni tal-Liġi Marittima tal-Awstralja u dik ta' New Zealand, kif ukoll mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Liġi Marittima. Anne Fenech hija l-ewwel mara u l-ewwel Maltija li se tkun qed isservi f'din il-karga f'125 sena minn kemm ilha imwaqfa is-CMI. Il-Kumitat Marittimu Internazzjonali huwa responsabbli mit-tfassil tal-maġġoranza tal-konvenzjonijiet internazzjonali fis-settur marittimu. L-avukat Fenech ilha tipprattika fil-liġi marittima għal dawn l-aħħar 36 sena fejn bdiet il-karriera tagħha f'Londra u rritornat Malta fis-snin 90 fejn waqfet il-kumpanija privata tagħha. Hija serviet bħala koordinatur tas-CMI għall-NGO bl-isem Uniktral, illi lan tagħha hu l-unifikazzjoni tal-liġi internazzjonali tas-settur marittimu. Waqt li kienet qed tindirizza l-Assembleja Ġenerali tas-CMI, Anne Fenech qalet li huwa ta' onur u privileġġ għaliha li se tkun qed isservi f'din il-kariga ġdida. Saħqet li l-pjan tagħha huwa li tibni fuq dak li ħallew il-predeċessuri tagħha filwaqt li tħares l-impjanijiet ġodda fejn fost oħrajn se tara li jkun hemm relazzjonijiet mill-aqwa ma' organizzazzjonijiet reġjonali u internazzjonali li kollha għandhom l-istess qan u viżjoni, dak li għamlu dan is-settur wieħed aktar b'saħħtu f'dinja li kull ma jmur qiegħda dejjem tevolvi.